Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magro. Ejjew ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna ħalli nitħejjew tajjeb għal din il-laqgħa mal-Mulej Ġesu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitqolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek. Għaliex aħna bnedmin dgħajfa, mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u fil-għemil. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, la darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela inħeġġukom biex ma terċivux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni għentek. Araw, issa hu żmien it-tajjeb. Araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Aħna xejn ma nagħmlu li jista' jkun ta' tfixkil lil xi ħadd biex il-ministeru tagħna ma jaqax fl-għajb. F'kollox inqisu ruħna bħala ministri ta' Alla, bis-sabar kollu fit-tiġrib, fid-dbatija, fid-dieqa, fis-swat, fil-ħabsijiet, fit-tixwix, fit-taħbit, fis-sariet bl-arqat, fis-sawm, bis-safa tal-qalb, bl-erf, bis-sabar, bil-ħlewwa, bi-spirtu qaddis, bl-imħabba sinċira, bil-kelma tas-sewwa, bil-qawwa ta' Alla, bl-armi tal-ġustizzja fuq il-lemin u fuq ix-xelluk, fil-ġieħ u fl-għajn. Kemm jekk jgħidu ħażin u kemm jekk jgħidu tajjeb fuqna. Iżommuna bħala nies qarrieqa, lilna li ngħidu s-sewwa. Bħala nies li ma jafhom ħadd, għad li kulħadd jafna, bħala nies f'xifer il-mewt. Għad li aħna ħajjin, bħala nies ikkastigati, għad li maħniex mogħtijin għall-mewt, bħala nies imdeqa. Għad li dejjem ferħana, bħala nies foqra. Għad li nagħmlu għonja lil ħafna, bħala nies li ma għandhom xejn. Għad li kollox huwa tagħna. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu, għarraf il-Mulej is-salvazzjoni tiegħu ngħidu. Għarraf il-Mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lill-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu ngħidu. Għarraf il-Mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-Mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael ngħidu. Għarraf il-Mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-Mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu ngħidu. Għarraf il-Mulej is-salvazzjoni tiegħu. Inqumu bil-wif għall-Evanġelju. Alleluja.
fanal għal riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu x'inqal, għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jien ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux. Anzi, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddejk tal-lemin, dawwarlu l-ieħor ukoll, u lil min ikun irid itellek il-qorti u jieħodlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar. U jekk xi ħadd iġalek timxi miegħu mil wieħed, mur 102. Għati lil min jitolbok u iddawwarx spallejk lil min ikun irid jissellef minn għandek. Il-kelma tal-mulej. Il-qari, l-ewwel qari meħud minn San Pawl. Għandna din il-frażi hekk sabiħa li għandha timlina bil-kuraġġ. Issa iż-żmien it-tajjeb. Jiena smajtek. Issa huwa l-jum tas-salvazzjoni. X'nifhem aħna meta ngħidu salvazzjoni? Bil-Malti nistgħu nifhmuha tassew. Salvani. Bniedem li qiegħed jereq jsib il xi ħadd ieħor li jaqbdu min idu jerfgħu u ma jħallihx jereq. Isalvah. Issa fil-ħajja tagħna inħabtu wiċċna ma' ħafna mumenti bħal dawn. Hekk pereżempju diġà ġesew fil-Vanġelu illum. Din il-kelma tiegħu trid issalvana min xiex. Qed jgħidilna tibqgħux timxu bil-mentalità umana għajn għal għajn u sinna għal sinna. Dik il-mentalità umana. Jekk għamillek xi ħaġa u malih pattijielu. Jekk laqqad daqqa għateħ waħda jew tnejn, irrispondi. Min xiex irid isalvana. Għax meta aħna naġixxu b'dan il-mod, x'qed jiġri ġo fina? Qed niżergħu u nkabbru r-rabja. U l-mulej jrid il-paċi ta' qalbna eżies. Għalhekk isalvana, għalhekk il-kelma tiegħu hija kelma li ssalva. Il-mulej qed jgħidilna lil ħażejn tmurx tiġġieled miegħu tiqaflux, imma l-ħażejn ipprova kkalmah, ikkonvertih. U kif? Billi inti ma tiġġielidx, imma inti titlob għal konverżjoni tiegħu. Tagħmillu l-ġid, turih li inti tħobbu. Ejjew nitolbu l-mulejjek biex jagħtina l-Ispirtu Qaddis tiegħu. Ħalli huwa l-Ispirtu Qaddis tiegħu li jmexxina u jagħtina l-qawwa biex aħna nkunu nies kapaċi naħfru lil xulxin. Biex aħna nġarbu l-fraġilità tagħna fil-problemi tal-ħajja ta' kuljum, fil-mart, fit-tentazzjonijiet. Ma naqtgħux qalbna, għax hemm l-Ispirtu ta' Alla qiegħed fik u fija lest biex jerfani mill-waqgħat tiegħi.
Ejjew fiduċja nresqu it-talbit tagħna lill-Alla l-Missier li qatt mu jisejjer jonqosna fil-bżonnijiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja sabiex il-qawwa tal-Ispirtu Santu issaffija u tagħmilha dejjem aktar xhieda ħajja ta' Kristu. Nitolbu. Inresqulek mulej lis-seminarista Gabriel Vella li nhar il-ġimgħa sejjer jiġi ordnat djaknu. Għamel li huwa jkun tassew għaddej fidil għal poplu tiegħek. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej sabiex il-familji tagħna ikunu dejjem miftuħin għal min huwa fil-bżonn u jwasslu l-imħabba tiegħek lil xulxin. Nitolbu. Illum l-14 ta' Ġunju huwa l-jum dinji tad-donaturi tad-demm. Kejjew nitolbu il-mulej biex jagħti s-saħħa il dak kollha li jagħtu d-demm u lil min għadu qatt m'għamel dan il-pass jagħtih il-kuraġġ biex jagħmlu. Jew għalhekk inresqulu il-tant persuni li propju illum sejrin jiġu operati u f'ħafna operazzjonijiet ikun hemm bżonn tad-demm hekk biex il-koll kemm aħna nikbru f'dan is-sens tal-solidarjetà u ngħinu lil xulxin b'imħabba. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tagħti id-den, il-qawwa, is-saħħa mhux biss lill-morda tagħna, imma anke l dawk kollha li jduru bihom fl-isptarijiet jew fid-djar tagħna. Nitolbu. Ilqa' Missier Qaddis dawn it-talbiet tagħna kif ukoll dak kollu li hemm fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Intaf sewwa x'inhuma l-ħtiġijiet tagħna. Imlina bil-paċi u l-barka tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, dawn id-doni li qegħdin nofrulek, inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u jġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamil nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek l-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu
u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċej, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li ilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton, mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu,
li jett l-apostli tijek nħallilkom isliem, natikom isliem tijaj, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija sliem u laqda li jent trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li biħaħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamil nitolbuk li huwa jġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Siedna. Ejdu 3 Avamarijiet impoġġu taħt il-ħarsa ta' Omna Marija, partikolarment illum id-donaturi kollha tad-demm. Kif ukoll nixtieq minn hawn li qegħdin maqudin magħna insellmu u nitolbu wkoll għall-immigranti tagħna, partikolarment dawk li qegħdin ġewwa l-Awstralja li hemm ħafna li jsegwu din il-quddiesa permezz tal-internet. Jew għalhekk inħossuna lkoll maħbubin minn Omna Marija u npoġġu lilna nfusna u l-familji tagħna taħt il-ħarsa materna tagħha u ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.